L-Esplora fil-Kalkara ċentru għal kreattività u xjenza interattiva u destinazzjoni ewlenija li qed toffri esperjenza għal familja kollha, miż-żgħar sal-kbar, f'ambjent frisku sigur b'għadd ta' attivitajiet iddisinjati apposta għal dan iż-żmien. Crew ta' One News ħal opportunità biex jiskopri l-post fejn iltqajna mad-direttriċi Marian Kawki li spjegatilna kif minn barra l-ħafna attivitajiet disponibbli s-sena kollha ġew introdotti esebiti ġodda. Magħhom hemm ukoll l-ispettakli u l-films fil-Planetarium bħala parti mill-programm tas-sajf li huma wkoll adattati għal kull età. Mal-prezz ta' dħul inkluż ukoll simulator tal-Formula 1 li tista' tibbukja fuq il-post. Kawki spjegatilna li din hija esperjenza ta' tagħlim u kurżità f'ambjent frisk fejn anke wieħed jista' jgawdi l-veduti mill-isbaħ tal-port il-kbir waqt li jieħu pawża fil-kafetterija tal-post. Tenniet li l-esperjenza tkun kompluta jekk wieħed jutilizza is-servizz tas Sail to Science, il-vjaġġ bil-luzzu li waslek direttament fl-Esplora minn Tinja Point jew mill-Belt. Dan ukoll inkluż fil-prezz tal-entratura u mill-baħar litteralment idħol ġewwa permezz tal-Kotlift irrinovat li kien jintuża fi żmien meta Villa Bigi kienet sptar navali. Wieħed jista' jibbukkja minn Get Your Guide, hemm booking platform tal-apposta, jew inkella imur fil-post ta' tluq. It-torri ta' Tinja Point, hemmhekk hemm il-pont minn fejn jitlaq, jew inkella minn dejn il-pixkerija l-Belt. Jitlaq minn hemmhekk u jasal propju fil-qalba tal-Esplora. Biex wieħed iżur l-Esplora m'hemmx għalfejn jibbukkja minn qabel iżda jista' jaqta' l-biljett direttament minn fuq il-post. Hemm diversi tipi ta' biljetti disponibbli fosthom dak li jintitolak għal sħubija u bih tista' żżur il-post kemm il-darba trid, inkluż meta jkun hemm l-attivitajiet tematiċi bħal dawk tal-Karnival, Light, tal-Halloween u l-Miliet. Kawki wkoll qaltilna li fil-bidu ta' Ottubru għall-ewwel darba se ssir il-Maker Fair. Għandna attività sabiħa ġejja hija ġdida hawnhekk ġewwa Malta il-Maker Fair bejn it-2 u l-4 ta' Ottubru fejn propju se jkun hemm l-innovaturi u n-nies jikkreaw, nies fl-artiġjanat, se jkunu qed jeżibixxu x-xogħol tagħhom u fejn min jiġi jista' anke jipprova jmitti idejh, ġifieri mhux biss ħares imma anke tesperjenza. Marian Kawki temmet bil-qaltilna illi s-sodisfazzjon tagħhom hu li l-post jilħaq l-iskop tiegħu meta jaqraw il-ħafna kummenti pożittivi li jħallu dawk li jżuru l-post, kemm Maltin kif ukoll turisti.